Meta jispiċċa Ġunju ħafna jaħsbu li l-bidwi jaqaf minn xogħlu, iżda fil-verità x-xogħol fl-eghlieqi jibqa' għaddej biżjed tbatija għall-bidwi minħabba x-xemx u n-nuqqas ta' ilma. Is-sajf huwa ideali biex il-prodott ikompli jikber u taqta' l-frott minnu li tkun ħawwilt qabel is-sajf. Kompli toħsiebu fis-sajf is-seqieħ u tkabbru u fil-fatt għandek is-sajf kollu mimli. Fost l-aktar frott popolari mkabbar fis-sajf insibu d-dullieħ, il-bettieħ, l-għeneb, ħawħ u bajtar tax-xewk li qed jibda jiġi kultivat biżjed attenzjoni. Dawn il-prodotti kollha għandhom bżonn attenzjoni kbira minħabba iktar mart tul dawn ix-xhur sħan u jolqothom biżjed konsegwenzi fis-sajf. Minħabba n-nuqqas tilma f'dawn ix-xhur ħafna bdiewa jippreferu jużaw is-sistema tat-tira biex ikunu jistgħu jkabbru l-prodotti tagħhom. L-użu ta' din is-sistema l-ħxejjex u l-frott jissaqqew darba biss meta jinżaraw, imbagħad ikomplu jikbru permezz tal-umdità mill-art. Tira ifisser li l-pjanta tieħu mill-frisk li jkun hemm fil-ħamrija, però biex ikellek it-tira inti l-għalqa tkun nadifa dejjem u tħoħsiba dejjem taħra taħalli żomm it-tira fil-weċċ ngħidu. L-użu ta' din is-sistema tvarja minn għalqa l-oħra minħabba li l-ħamrija tista' tkun differenti, ħamrija grassa jew taflija iżżomm iżjed umdità. Intant ix-xahar ta' wissu għall-bidwi jista' jfisser iżjed spejjeż minħabba li proprju fl-Santa Marija tradizzjonalment titħallas il-kera tal-eghlieqi magħrufa iżjed bħala qbiela. F'dawn iż-żminijiet diversi rħula madwar Malta u Għawdex jorganizzaw diversi attivitajiet u esebizzjonijiet marbuta mal-agrikoltura fosthom l-imnarja u l-lejla mġarrija.